li faċċi bankom is-sistem il-qalbin il-qakum għad-darbohra għal dan il-ftitħin li għanna fl-imkien f'dan il-programm Jowandi. Ma Jowandi, mux Jowandi, għant fader ħejdinna Jowandi għakelma ħejdinna ġesu, ma taqlinna Jowandi, intom il-koll tinsabu mħabtinum taqlin u jiena inserraħkom. Ġesu jaf eżistijaj it-taħbit tagħna, ġesu jaf it-toqol tagħna, ġesu jaf dak li aħna ngħaddi minnu u tant drabi jgħidilna Jowandi, però xi drabi aħna naħarbu minn għandu mhux niġu għandu. U dan huwa programm li lilna ifakkarna eżistijaj. F'din is-sejħa li Ġesu kontinwament jagħmlilna. Qabel ma naqraw silta mill-kelma tagħha u nirriflettu ftit fuqha naraw x'tista' tfisser hekk għalina fil-mixja tagħna ta' kuljum fil-ħajja tagħna bħala nsara, bħala nies li qegħdin nimxi wara Ġesu. Nixtieq minn qalbi nsellem il dawk kollha li jissegwu dan il-programm, nsellem il dawk kollha li huma residenti fil-faċilità kollettiva ta' Kordin, il-kull min jaħdem hemmhekk, il-kull min huwa vittma anke ta' xi reat jeżistijaj, insellem il-morda, l-anzjani, ż-żgħażagħ. Nsellem il dawk li huma forsi hekk għaddejjin minn żmien ieħbes fil-ħajja tagħhom, il dawk li forsi kombinazzjoni qegħdin issegwu dan il-programm għax m'alla m'hemmx kombinazzjonijiet ibqa' hemmhekk għax il-mali għandok il-malik. Nsellem il dawk kollha anke li jsegwuna barra minn Malta kemm sabiħa u ta' konfort u ta' inkoraġġiment jeżistej meta nirċievi anke hekk kliem ta' kuraġġ minn Maltin li huma residenti barra minn Malta però bil-mezzi soċjali ta' teknoloġija tal-lum issegwu anke dan il-programm. Nilqawkom il-koll u jokoll kemm aħna nissimgħu din il-kelma ta' Ġesu u naraw il-mulej x'għandu x'jgħidilna. Il-Vanġelu li se naqraw illum huwa meħud minn San Mark, kapitlu 12 minn vrus 28 sa 34. F'dan il-moment l-Evanġelista jgħidilnek. Wieħed mill-kittieba semagħhom jitlewmu bejniethom u meta ra kemm Ġesu kien meġibhom tajjeb, resaq fuqu u staqsih. Liema wieħed fost il-kmandamenti huwa l-ewwel? Ġesu jiġbu l-ewwel wieħed huwa dan: isma' Iżrael il-mulej. Alla tagħna, mulej wieħed hu. U int għandek tħobb lill-mulej alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U t-tieni huwa dan: ħobb il-lajrek bħalek innifsek. M'hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. Qallu l-kittieb: sowwa qiegħed tgħid m'allem. Għandek raġun tgħid li wieħed hemm u li m'hemmx ieħor ħliefu. Iva li tħobb lilu b'qalbek kollha, b'moħħok kollu, bil-qawwa tiegħek kollha u tħobb il-lajrek bħalek innifsek huwa aqwa minn kull sagrifiċċju ta' ħruq u mis-sagrifiċċji kollha. Ġesu meta ra kemm kien wieġeb bil-għaqal qallu: mintix il-bot mis-saltna tagħha. U ħadd ma kellu l-ħila jistaqsih iżjed. Dan il-Vanġelu eżistijaj il-kuntest tiegħu huwa il-Ġesu jippruvaw jaqbdu daqsxejn fi ftit kontroversi reliġjużi. U jagħmlulu mistoqsijiet mhux tant għax iridu l-verità, jagħmlulu l-mistoqsijiet biex jonżbuh. Jagħmlulu l-mistoqsijiet biex jaraw mal-liema parti ħajissajdja biex ngħid hekk għaliex kellhom diversi interpretazzjonijiet anka dwar l-istess liġi biex ngħidu hekk li għala tal-Mose. U allura rridu jaraw Ġesu mal-liema skola ta' interpretazzjoni kif hu se jfisser l-affarijiet. Ovvjament mbagħad minn kollu jaqbel miegħu u minn ma jaqbilx miegħu. Illum il-Vanġelu naraw il-Ġesu jistaqsuh dwar fost il-liġijiet kollha li huwa l-ewwel wieħed, ċe l-liġi li hija l-aktar waħda importanti. Issa aħna tajjeb nirrealizzaw illi alla ta' il-liġi tiegħu il-poplu Ludi eżistej permezz ta' Mosè, perko ma' żmien il-liġi l-għaxar kelmiet, id-dekalogu, l-għaxar kmandamenti, propju l-Lut jiżviluppaw f'iktar minn 600 liġi biex ifissruhom, biex japplikawhom fil-prattika, f'ċirkostanzi differenti, etc. Wara tista' timmaġina inti fost numru daqshekk ta' liġijiet il xi ħadd qatt jgħidlu mal-lim l-iktar waħda importanti hi daqsxejn mistoqsija li hi daqsxejn triki fil-verità. Però Ġesu ma jagħmilx din il-logħba, Ġesu jwieġeb. Però Ġesu ma jidħolx fin-nasba illi jippruvaw jagħmlulu biex min ikun kontrih, min ikun favorih biex jissajdja ma' xi ħadd. Ġesu jgħid il-verità. Ġesu ma jagħmilx politika.
fil-sens li qotila bil-klim, bl-argumenti u li jgħid ikun politically correct. Ġesu jgħid il-verità kif inhi. U Ġesu jikkwota dan il-kmandament illi huwa tant għażiż għall-poplu Ludi. U Ġesu qed ipoġġi ħanka għalina d-dixxipli tiegħu biex aħna nisimgħuh mill-ġdid. Għaliex it-Testament il-qadim u t-Testament il-ġdid mhumiex kontra xulxin imma huwa żvilupp illi jsib il-milja tiegħu fil-persuna ta' Ġesu, f'dak li Ġesu hu, f'dak li Ġesu qal u f'dak li Ġesu għamel. U allura din il-kelma waqt li Ġesu qed jikkwota t-Testament il-qadim, però mhijiex għallud biss. Din il-kelma issa fuq fhom Kristu issir ukoll kelma lina id-dixxipli tiegħu. Issir kelma lina li qegħdin nimxu warajh, li qegħdin nimxu fuq il-passi tiegħu kif jgħidilna San Pietru u tant kien ħobb jikkwota ħafna San Franġisk. Allura l-mulej l-inna qed jgħidilna isma' wkoll isma' l-ikbar ħaġa, l-ikbar kmandament, l-iktar ħaġa li jiena nixtieq ngħidilkom hija din. U x'kienet? L-ewwel ħaġa isma' Iżrael. U mbagħad tħobb il-mulejla tiegħek bil-ħabb qalbek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha, etc. Imma l-ewwel ħaġa illi jgħid Alla lill-poplu huwa isma'. Ismani, ismani, ismani. Forsi jeżisti jgħidin hija xi ħaġa li aħna l-bnedmin jgħidu anke lil xulxin. Kemm tkun frustrat fil-ħajja meta tixtieq tgħid xi ħaġa għal xi ħadd u da xi ħadd ma jisimekx. Issa ma jisimekx għaliex huwa aljenat. Ma jisimekx għax jiġi għajqum minnek. Ma jisimekx għax m'għandux ħin għalik. Ma jisimekx għax ma jaqbillux jisimek. Ma jisimekx għaliex huwa hekk bniedem li ma jismax. Tiegħu biss tajjeb. Kif tħossok meta tgħix ma' xi ħadd hekk, forsi tiġrilek fuq ix-xogħol, forsi tiġrilek ma' ħbieb, forsi tiġrilek fiż-żwieġ, forsi tiġrilek f'komunità anke tal-Knisja din il-ħaġa. Meta ma tkunx mismuħ xi frustrazzjoni kbira jkollok. Meta ma tkunx mismuħ il-messaġġ li inti tieħu ħafna drabi x'ikun. Mhux illi m'intix importanti. Il-messaġġ ma jkunx illi jisma' bikum ngħidlek xorta, bikum ngħidlek ngħaddu. Il-messaġġ mhuwiex nieħduk for granted għax forsi ġer naf se tgħid. Il-messaġġ mhux forsi hu l-kelma tiegħek ma tiswa xejn m'għandek l-ebda valur. Eżisti jgħid, meta nagħmlu dan bejnietna huwa ħażin. Però ma tagħmluh ma' Alla u huwa diżastru. Meta l-mulej qed jgħidilna isimgħuni, għax jaf li ħafna drabi aħna l-Alla ma nisimgħux maħbub inti jgħid. Li aħna l-drabi l-mulej ma nisimgħux u l-għatejju mhuwiex biss dak li jgħid li Alla ma jeżistix. Dak jista' jgħid fit-teorija Alla mhux qed hemm. Però xi drabi aktar gravi minn jemmen li Alla qed hemm, minn jemmen li Ġesu Alla sar bniedem, minn imur il-Knisja, però mbagħad il-mulej ma jisimgħux, ma jagħtix gas dak li jgħid. Aħna nistgħu nemmnu li Alla jeżisti, però aħna nisimgħu lil Alla ismani. Ismani, ismani l-mulej din qed jagħtilna mill-qalb hija karba li hemm fil-qalb ta' Ġesu li l-kull wieħed u waħda minna qed jgħidilna isimgħuni. U l-mulej din eżisti jgħid hija karba li hemm fil-qalb tiegħu. Għaliex tant drabi aħna ngħixu f'ċirkustanzi li aħna l-Alla ma nisimgħux. Fil-ħajja personali tagħna kemm aħna nfittxu nagħmlu l-mistoqsija ma' mulej xi trid minni int. Ħafna drabi aħna ngħidu lil Alla x'irridu minnu. Imma nisimgħu il-mulej x'irid minna fil-ħajja tagħna. Ħafna drabi ngħidlu ma jismanix, imma aħna nisimgħuh. Għax din il-mistoqsija profonda, l-ewwel ħaġa li Alla qed jgħid lil dal-poplu huwa ismani. Ma l-ħajja tiegħi personali verament jiena rrid nisma' l-mulej x'għandu xi jgħid. Il-ħajja tagħna fil-Knisja, fil-komunità. Aħna nfittxu li nisimgħu verament il-mulej. Ċertament aħna bħala komunità nċelebraw l-Qudissa tal-Ħadd, l-Ewkaristija. Wara l-kelma tal-li jindu l-kelma tal-mulej. Ċe l-mulej tkellem, l-mulej kellem il-komunità.
Però naqdin nisimgħuh mill-qalb tagħna. Aċċana l-kelma tiegħu. Jew kollox imxi u ġerri. Jew kollox żejjed, jew kollox ta' bil-fors, meta għallaq qiegħed jitkellem. Jimpurtana fihna l-Knisa qed ngħidha li aħna nisimgħu ġenwinament il-mulej ikellimna. Jew xi drabi fil-komunità nisranija. L-iktar importanti huwa xejt jikku Ġwanni u Martin u minu. U minu. Jista' jkun u minu. L-iktar importanti u xejt Alla fil-Knisja. Mhux kif jaħsibha dak is-saċerdot, mhux kif jaħsibha dak il-leader, mhux kif jaħsibha dak il-persuna importanti. L-importanti xejt Alla, xejt Ġesu, dik l-importanti. U l-mulej anka fil-Knisja jdinna, isimgħuni, issimgħu lili, issimgħu x'qed ngħid jien. Għax xi drabi jeżisti anka fih dan il-Knisja, kulħadd bl-opinjoni tiegħu. Kulħadd bombardament ta' dejjaq tiegħu, kulħadd kif irid jaħsibha hu. Imma aħna li qed nimxi wara Ġesu, l-importanti huwa x'qed jgħid Ġesu, mhux qed ngħid jien. Mhux kif jaħsibha dak, kif jaħsibha l-ieħor, kif jaħsibha Ġesu il-mulej x'qed jgħidilna u li hu l-imħabba perfetta. Però dir kelma jisimgħuni wkoll mela hija għalina personali hija l-komunità nisranija għat-Knisja, il-kelma isma hija wkoll kelma indirizzata lis-soċjetà sħiħa, lill-poplu in ġenerali. Alla jrid li l-poplu jisma. Però hawnhekk jeżisti kemm anke xi drabi aħna fis-soċjetà tagħna ma jinteressaniex dak li jgħid Alla. Fis-soċjetà tagħna meta aħna nibnu soċjetà kultura, b'stili ta' ħajja, b'argumenti, b'raġunamenti, b'liġijiet, b'affarijiet li nfasslu aħna, il-mod kif qegħdin nibnu l-futur ta' tfal, ta' żgħażagħ, ta' żwieġ, tal-familja, tal-ambjent, tal-ekoloġija, tal-ħajja, tan-natura, il-mod kif aħna qegħdin nfasslu l-qafas soċjali tagħna. Nistgħu ngħidu li aħna qegħdin nisimgħu l-Alla, jew irridu nisimgħu biss lil nfusna. Jew donnu dak li l-mulej għandu xejdinna ma nħossux aktar relevanti għas-soċjetà tagħna. Il-verità dik li jeżisti li għandna setturi sħaħ fis-soċjetà anke fuq livell ta' liġijiet fih dan il-pajjiż tagħna fejn fihom aħna ma nisimgħux lil Alla jkellimna. U xi drabi dan nippruvaw niġġustifikaw anke lil nfusna. Il-nejdu dan huwa l-avvanz, dan mixin il-qoddim, dan ma nafxiex. Ma ngħid xejn neżisti b'ġudizzju fuq ħadd partikolari, però aħna li nemmnu, aħna li nafu li jeżisti Alla, aħna li għamilna l-esperjenza ta' Ġesu, ejjew ma nqarqux bina nfusna ta'. Ejjew ma niffirmawx hekk suppost kuxjenza li fis-sima mbagħad nagħmlu rridu b'kuxjenza li mhix iffurmata tajba ta'. Ejjew ma nkunux ħfief nikkonkludu li l-kuxjenza tagħna hija tajba meta nafu li oġġettivament qiegħda tmur kontra dak li Alla qalilna fil-kelma tiegħu kif huwa mfisser minnha mill-Knisja ta'. Ejjew ma nkunux daqsik ħfief u ngħidu għax il-kuxjenza tiegħi. Noqogħdu attenti li ma nkunux qegħdin inqarqu bina nfusna. Eżisti li ma nkunux qegħdin ningannaw bina nfusna. Fissem il-kuxjenza naħsbu li qegħdin nagħmlu dak li Alla jrid. Mhux bil-fors eżisti jkunu qegħdin nisimgħu l-Alla. Ċertament id-diskors ta' kuxjenza huwa diskors delikat, diskors li jew formatu mhux id-diskors tagħna llum, però niġbed l-attenzjoni. Għal x'inka ħafna drabi llum waħda mill-kliem li għax jekk inħoss, għax jekk naħseb, hekk jidhirli, iżda mbagħad naraw eżisti jgħid. Aħna quddiem Alla mhux inħoss, mhux naħseb, mhux jidhirli, mhux jaqbilli, mhux tgħid il-maġġoranza, mhux jaħseb kulħadd, mhux inhu trendi, mhux ngħidu llum. Imma l-mulej li ħaraqni, li ħabni, li jafni iktar minn innifsi, bħala persuna, bħala knisja, bħala soċjetà xi jrid. Għalhekk l-ewwel ħaġa jgħidilna ismgħuni. Issa biex inti tisma' eżisti jgħid, biex tisma' xi ħadd, trid il-ħin, biex tisma' xi ħadd trid ikollok xi mod ta' relazzjoni, jiġifieri ma nippretendix xi ħadd li Zimbabwe jismani, m'għandi l-ebda kuntatt, m'għandi l-ebda lingwa komuni miegħu. Imma xi ħadd li qed ngħix miegħu, xi ħadd li waqrib tiegħi,
nistenna li dan jismani, nistenna ħattuħu li jina nisma u kol, għalix jem minimu xi għamla xi forma ta' relazzjoni. Eżisti. Iġviri l-fat li Ġesu jgħidilna biex tisma, jissoponi li qegħdin f'relazzjoni. Mela l-ewwel ħaġa biex aħna nisimgħu, irrid inkunu qegħdin f'kuntest ta' relazzjoni. Jekk m'intix f'relazzjoni tisma biss lilek innifsek. Meta int f'relazzjoni ma' xi ħadd li tħobb u li jħobbok, int tisma' lilu, int tisma' lila. Issa l-istess ħaġa ma' Ġesu. Jekk aħna nemmnu li Ġesu jrid relazzjoni magħna, iffissat fuqna, iħobbna, jixtieqna, irrid iqgħod taħin magħna, irrid ikellimna, irrid jurina x'hemm f'qalbu għalina, irrid jurina x'inhu l-pjan tiegħu għalina. Aħna f'din relazzjoni rridu nitalmu nisimgħuh il-mulej jeżistij. U kif nisimgħuh? L-ewwel mod li nisimgħuh huwa billi nagħtuh il-ħin. Inkunu available, inkunu preżenti, il-ħin tal-quddiss, il-ħin tat-tal personali. Eżistij. Irridu nagħtu ħin lil Ġesu. Irridu nagħtu ħin lil Alla. Il-min tixtieq tisimgħu trid tagħtih il-ħin. Ma nistax ngħidlek irrid nisimgħek u qatt m'għandik il-ħin biex niltaqa' miegħek. Irrid nagħtik l-ispazju biex nisma' x'għandek xi tgħidli. Issa eżistij, aħna għandna bżonn nitalmu nagħtu spazju lil Alla. Aħna ngħidulu t-talb dan. Jiġifieri ċirkostanzi konkreti meta inti tieqaf biex titlob. Jiena x'ti nħeġġiġkom eżisti. Għaliex jekk nibqgħu għaddejjin gas dawn għall-pjanċa, xi darba se neħruġ għall-ħajt. U xi darba l-mulej ħallina neħlu mal-ħajta biex niġu f'sensina, biex induru lejh fil-verità, mhux għax iridna nbagħtu xejn minn dan. Imma xi drabbi dun ukoll kif aħna nisimgħu meta ngħaddu minn xi bawxata fil-ħajja. Hemmhekk nibda nisma' imma l-mulej x'qed ili x'irid minni. Mela iridu nagħtu l-ispazju il-ħin biex nisimgħu. It-tieni ħaġa biex tisma' eżisti biex tisma' l-Alla, tittara Alla kif irid jitkellem hu. U l-mulej kellimna b'mod ċar fil-Bibja, fil-kelma tiegħu, fil-Vanġeli. U għalhekk importanti li aħna nkunu mitħla tal-kelma tal-Alla. Ma nistgħux nisimgħu l-Alla jkellimna jekk aħna ma naqrawx l-Iskrittura. Inkella nisimgħu biss li qiegħed ta' moħħna. Nisimgħu xejn ħadd ieħor, xejn il-medja, xejn l-aħbarijiet, xejn is-soċjetà, imma ma nisimgħux il-Alla b'mod vera. U għalhekk ngħix inħeġġiġkom eżisti fis-sempliċità kollha tal-inqas araw li għandkom kopja tat-Testament il-ġdid kull wieħed waħda minnkom. Jekk m'għandikx mhur ixtriha, sib librerija reliġjuża u ixtri l-Bibja, ixtri t-Testament il-ġdid għaliex inti fih ħadd tisma' il-leħen ta' Alla ikellmek. Kemm intqajt ma' nies eżisti. Ma kinux jitolbu bil-Bibja u bil-mod il-mod bdew jitolbu bil-Bibja. Bdew jaqraw il-Vanġelu f'tiftit kuljum id-dar tagħhom. U bdew iħossu l-Ġesu li qed ikellimhom. U l-kelma tal-Alla kif fejqithom? Fejqithom mill-mart, fejqithom minn problemi, fejqithom minn depressjoni. Għax hija kelma tal-Alla tagħhom dawl ġdid fuq il-ħajja tagħhom, kif għandhom jgħixu l-ħajja, x'il-mulej ikellimna. U meta nisimgħuh u nagħmlu dak li jgħidilna, naraw il-frott ta' dil kelma tiegħu. Mela naqraw il-Vanġelu. Il-mulej ikellimna b'dan il-mod. Il-mulej mbagħad ikellimna permezz tal-komunità. Mela rridu nagħtu ħin l-Alla biex ikellimna, naqraw il-kelma tal-Alla mod speċjali l-Vanġeli u ninkunu fil-komunità nisranija, fil-Knisja, għax Alla jitkellem fil-komunità permezz tal-komunità. Issa l-komunità għandha diversi membri, sta jkellimni permezz ta' xi ħadd, ta' persuna li tiftaħ li moħħi. Issa jkellimni permezz tas-saċerdot fil-quddiesa, fil-qrar, jew f'mument ieħor. Ikellimna permezz tal-isqof, ikellimna permezz tal-Papa, ikellimna bl-esperjenzi tal-qaddisin għax dawn huma ħutna fejn dan il-Knisja, ikellimna bl-esperjenzi tal-oħrajn. Il-komunità nisranija meta niġu flimkien nisimgħu il-mulej x'għandu x'jgħidilna Alla lil inna ikellimna fih dan il-komunità nisranija. Alla dan huwa ħajja. Il-mulej jitkellem. Għandu kelma li jgħidlek. Ejjew ners u qrib tiegħu ħanisimgħu dak il-kelma li l-inna tina l-ħajja. Meta qed jgħidilna jisimgħuni għax il-mulej jaf li l-kelma tiegħu mhux bħal tiegħi, mhux bħal tiegħek, mhux bħal ta' xi kull poplu. Il-kelma tal-Alla toħloq, il-kelma tal-Alla tfejjaq, il-kelma tal-Alla tagħti dawl, il-kelma tal-Alla tagħtik direzzjoni,
il-kelma tal-la t-podġik fil-verità, il-kelma tal-la t-tikxef l-inganni li jinti tkun fjom, il-kelma tal-la t-farġek, il-kelma tal-la t-tiktama, il-kelma tal-la t-tamel dak li tgħid, il-kelma tal-la ma t-informakx, il-kelma tal-la t-ħolqok, Alla ma jkellimniex biex jinformana b'xi ħaġa, Alla jkellimna biex joħloqna jagħmilna persuni ġodda għalhekk jgħidilna isimgħuni. Imbagħad meta jgħidilna isimgħuni hawnhekk naraw illi f'din il-kelma Ġesu jagħtina kmandament li huwa li tisma', però mbagħad jgħidilna ħobb il-Alla b'qalbek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha, eċetera, ħobb il-għajrek bħalek innifsek. Ma xaqx li tkun it-tema prinċipali tal il-programm xaqt nenfasizza aktar fuq il-bżonn ta' smih. Però għandna l-link sabiħ hawnhekk. Inti tista' tħobb daqs kemm qed tisma' l-Alla. Xi hawnhekk il-mulej qed jgħidilna xi ħaġa, din l-imħabba lejn Alla u lejn xulxin ma titwilidx minn in-nifsi, ma titwilidx bil-qawwa tiegħi, imma din il-kelma biex jiena nħobb tittiġi minn Alla. San Pietru jgħidilna li intom qattu għall-kelma tal-Alla biex b'hekk saffejtu lilkom nfuskom biex jistarfalkom l-ewwel ħabba tal-aħwa. Ċe aħna biex inħobbu l-Alla u nħobbu l-xulxin tas-sew, l-ewwel iridu nisimgħu l-Alla. Għaliex meta l-mulej jgħidilna ħobb, mhux qed jagħtina liġi, mhux qed jagħtina kmand biex aħna nosservawh. Għettilkom li l-kelma tal-Alla toħloq, il-kelma tal-Alla tagħmel dak li jgħidu. Mela meta qed jgħidilna ħobbu, Ġesu qed jagħtina l-qawwa li nħobbu, mhux qed jinfurmana. Ġifieri, ħantikom dal-eżempju. Jekk jien ngħidlek mur il-belt, jiena tajtek liġi. U dak ħafna drabi kif aħna nifhmu li huma liġijiet tal-Alla. Imma liġijiet tal-Alla mhux qed ngħidlek mur il-belt, tajtek liġi sent mur il-belt. Li jiena ngħidlek mur il-belt fis-sens tal-Bibja jfisser li jiena nipprovdilek il-karozza, nipprovdilek ix-xufier, nipprovdilek il-fjuwil, issa inti jidħolu suq. Mela mhux qed ngħidlek biss biex il-ħaġa tagħmilha, qed nagħtik il-mezzi biex tagħmilha. U din hija sabiħa. Alla ma jgħidilna xejn x'nagħmlu fil-kelma tiegħu li ma jagħtinix il-mezzi biex aħna nagħmluh. U din hija importanti biex nifhmu eżistijiet. Meta għalli jidinna biex nħobbu, u aħna nejdu ma diffiċli, u li tħobx ġifiri, ġifiri li taħfer, ġifiri ma tbattijiex, ġifiri taħseb fl-oħrajn, ma tkunx egoist, tħobb il-Alla ġifiri tafdaħ, tafdaħ fil-għama, tafdaħ anka fi żminijiet iebsa, tafdaħ meta inti għaddej mill-mart, meta għaddej mill-dbatija fil-familja, meta għaddej minn kriżi finanzjarja. Imma il-qawwa biex tgħix din l-imħabba li xulxin u lejn Alla minn fejn iġiba. Iġġiba minn Alla nifsu. Alla jtina l-qawwa u din l-qawwa hija l-Ispirtu Santu. Mela l-mulej mhux jikkmandana hekk flajru, jtina l-qawwa biex ngħixu dak li jgħidilna u din is-sabiħa jeżistijek. Illum l-mulej jgħidilna li l-qawwa ħaġa hija l-imħabba, allura l-ikbar grazzja li Alla jrid jagħtina hija biex aħna nħobbu. Alla jtina l-qawwa tal-Ispirtu tiegħu biex aħna nħobbu l-Ġesu. Inħobbu l-Missier, l-Ispirtu Santu, unħobbu il-proxmu tagħna. Din hija l-qalba tal-fidi tagħna, tal-ħajja nisranija tagħna, tal-ħajja tagħna bħala bnedmin. Ejjew nirrealizzaw din il-ħaġa llum. Il-bżonn kbir li nisimgħu il-mulej jkellimna. Inkellek ma tismax il-mulej jgħidlek tħobb il-min ħatisma'. Ħatisma' lil qalbek li tgħidlek tpattija, ħatisma' x-xitan li jgħidlek għamel kif għamlulek. Ħatisma' l-oħrajn u jgħidilek kemm inti jiblaħ toqgħod għall-kollox, uri sninek int ukoll għamel kif jew. Il-min ħatisma'? Il-min se tisma'? Daw il-vuċijiet ħatisma'? Jew ħatisma' l-vuċi tal-Alla. Ftakar, ħatagħmel dak li tisma'. Dan hu sigrid kbir fil-ħajja. Aħna nagħmlu dak li nisimgħu, li nisimgħu f'qalbna, li nisimgħu f'moħħna, li nisimgħu l-oħrajn, inkluż jekk nisimgħu l-Alla. Jekk aħna nirrealizzaw din il-ħaġa, il-kelma tal-Alla l-Alla nisimgħu iktar ta' spiss biex inkun nistgħu nagħmlu dak li jgħidilnaw. Il-Madonna m'xek qatilhom il-waiters fit-tix ta' kana, għamlu dak kollu li jgħidilkom. Mela mhux li tisma' b'udnejk, imma bħal meta omm tgħid lit-tifel ismani, jiġifieri għamel li qed ngħidlek u dan kollu fir-relazzjoni ta' mħabba. Jalla jsistijej,
احنا كنا دين القلب مفتوح المولي جسو اينا شئنيكم اشترت اوما المولي تسمعوا الكلمة تياو وتخلوه يهدم فيكم بالفرج بالفيقان وبالقواتيه وبالنس دينكم على اتتعلب اي واندريميس فتشو الفيسبوك بيج تي اي فادر هيدن وفيا سيبو لا فيزي كلها رلاتاتي ما لا اتتعلب اي وان دي اي وانتم جيبو لها التهر معكم حال تكون اسبرينسا قوية على درب اخرى تجسو كريستو في حياتنا الباتش معكم كونوا بركين نطلبوا عشروشين